Sinjuri, nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Illum se niddiskuti suġġett sensittiv li l-kol ngħaddu minnu qed nirreferi meta wieħed jitlef il xi ħadd qrib tiegħu. Dan huwa proċess li ngħaddu minnu l-kol, dik hija l-ħajja, però tajjeb illi naraw anke l-esperjenzi u anke kif għandna niddiljaw ma' meta nitilfu xi ħadd għażiż li vera mhijiex faċli. U llum fl-istudio għandi lil Veronika Sitnik. Veronika ftit tal-ġimgħat ilu sfortunatament ilfet l-omma Masha li insertajt nafa jien ukoll personali u lil Veronika nafa żgħira u ħanitkellmu magħha. Mirren Sanpiano li hija tantologist kif ukoll lil Francesca Farrugia li hija wkoll counselor imma wkoll għandha l-istorja tagħha. Il-mewt hija firda li tweġġa' ħafna. Il-koll għaddejna minna, jien għaddejt minna, kollha għaddejna minna. Però mbagħad meta titlef xi ħadd għażiż għalik bħal u missier jew ħuk jew oħtok li jkunu l-iktar qrib tiegħek jew saħansitra sfortunatament kif kelli ftit tal-jemilu anke fuq puttinu u liet hija ġerħa kbira ħafna. Ħanibda bl-istorja ta' Veronika. Veronika, grazzi li minkejja li għadek kif tlift il-mama ċettajt mal-ewwel biex nonoraw il-mama tiegħek Masha illi kienet kellha biss xek 42 sena, kienet se tagħlaq 43. Masha kienet mara ħelwa ħafna, ferriħija ħafna u kienet tħobbok ħafna wkoll. L-ewwel net kif inti llum u ovvjament il-firda kienet kifra x'inti għadek żgħira ħafna wkoll għadek qiegħda tistudja u dalwaqt se tkun avukat proset tassew. Veronika, l-emozzjonijiet tiegħek? Fimni mistoqsija diffiċli ħafna għaliex kuljum tkun burdata differenti u emozzjonijiet differenti għaliex sfortunatament meta tkun man nies, meta tkun ix-xogħol, l-università jew mal-familja pereżempju jew mal-ħbieb tnessi ftit. Mhux tinsa, però ikollok il-qraba madwarek u jgħinuk u jagħtuk is-support. In-nies hekk ngħidilhom jien li tibża mis-silenzju għax imbagħad hemmhekk jibdew jiġuk il-ħsibijiet, hemmhekk terġa' tgħaddi minn dak kollu li tkun għaddejt minnu. Li jekk issaqsini llum kif jien mhux daqshekk tajjeb. Imma pereżempju l-bieraħ filgħodu kont okej. Forsi għada nqum u nkun 100%, imma mbagħad sa fil-għaxija nerġa' nibki. Jisu roller coaster. U inti u l-mama għaddejtu forsi reġija tella ritratti biex tifhmu minni kemm kienet mara sabiħa ħafna Masha. Masha tfisser għax hija Kurena, Marija. Fil-fatt kienet tgħidli inti Masha x'in Marija wkoll. Mara sabiħa ħafna, mara ħelwa ħafna, però inti u l-mama ġejtu Malta kemm kellek żmien. Ġifieri intom ġejtu mill-Ukrajna u ġejtu Malta snin ilu mhux issa. Kemm kellek żmien meta ġejtu u forsi xi ftit esperjenzi ta' ma ħsibx kienet faċli biex irrelokajtu għaw Malta? Nella xejn. Aħna wasalna għaw Malta meta ommi kellha 29 sena u jien kelli 9 snin. Fimni bdejt skola hawnhekk, il-mama kienet taħdem hawn, iżżewġet raġel Malti. Ġejna hawnhekk 2011. Sfortunatament sentejn wara mbagħad ħarġilha tumur f'rasha. U kienu tellawha l-Ingilterra jiġifieri biex joperawha u kienu għalulna li sfortunatament it-tumur ħajibqa' jikber ma' żmien għaliex ma kienx hemm possibilità li jaqtgħuh kollu għaliex kien imqabbad eżatt mal-vina. U ifimni dik l-esperjenza jisu affettwatni, però peress li kont għadni żgħira u ma kontx naf eżatt x'inhu tumur u x'inhu kanċer, jisu ma rreġistrajtx tal-età tiegħi xi tfisser. Allura dejjem kont naħsibha bħala xi ħaġa li qiegħda hemmhekk jekk tikber ikun hemm xi tip ta' trattament u jċekknuh u ħatibqa' tgħix il-mama. U sfortunatament l-aħħar MRI li kellha kien f'Lulju li għadda. Kienu qalulna li kollox stabbli u ma kienx hemm għalfejn ninkwetaw. U fil-fatt l-għamlu la radiotherapy, la chemotherapy xejn. Imbagħad f'Jannar f'daqqa waħda bdejna naraw bidla kbira, kellha dak li bl-Ingliż jgħidu l-neurological decline, ġifieri bdiet titlef il-kunċett tal-ħin, il-memorja u f'tem ta' xahar tlifnija.
kien xokk kbir ħafna. Għaliex fil-li tagħmel 12 sena tgħix u tajt l-affarijiet huma stabbli u fil-li f'daqqa waħda f'tem ta' xahar titlef l-unika ġenitur li għandek li jien kuntat ma' missier m'għandix. Ibsa ħafna, Veronika. U peress li nafa l-mama nista biss nifhem ftit x'inħoss jien ma xtift l-ommi ma inti għadek żgħira ħafna. Naf kemm kienet tħobbok il-mama u għandek il-ħuk ukoll iż-żgħir illum il-ġurnata wkoll qed għandu 6 snin u x'hekk. Ekku. Jibsa. Iva. Jibsa ħafna. Però minni Veronika ftit qabel il-programm konna qed ngħidu kemm inti tfajla intelligenti dal-waqt issir avukat li tkun tista' tirrappreżenta n-nies, nemmel li ħatejn ħafna nies. Kont ġibtek kuxjenzak tiftakar fi żmien biex iddiskutejna s-sitwazzjoni tal-Ukrajna. Brava titkellem bl-Ukren, bl-Ingliż, bil-Malti u b'xi lingwi oħra li forsi. Però il-mama tiegħek għall-ħfilha kienet tgħidli kemm għandi tifla brava. U kienet vera gburija kbik. Il-ħasra ilek nibda ngħid imma għaliex għax jeddaqsek ftit, naħseb inti tistaqsija di, għax 42 sena da fil-fjur tagħha. Ekku, u miet ġimagħtejn qabel ma għalqet 43 sena. U vera ħassejta għaliex il-birthday tagħha huwa fil-21 ta' Marzu tiegħi fit-22 ta' Marzu. U ovvjament il-birthday tiegħi ma stajtx niċċelebraħu. U l-mama minn dejjem kienet tiċċelebra l-birthday tagħha tiegħi kemm il-twelid ġifieri. U dis-sena l-ewwel sena li ċċelebrajt il-birthday tagħha biss. Għandek raġun. X'kienu ma l-affarijiet li kienet tgħidlek il-mama li żgur li se jgħinuk biex tkompli fid-dawl tagħha? Kif qed inti kienet burija ħafna bija u dejjem kienet burija. Tħobba l-fatt li dejjem kont indipendenti minn mindu kont żgħira. Il-mama ma kellix tfuqlija faċli. Mama kellha taħdem żewġ xogħlijiet u bil-kemm konna raj, ġifieri jiena ta' 6 snin 7 snin kont noqgħod waħdi d-dar, pereżempju s-sajjar li kont insaħħan l-ikel waħdi, kont immur l-iskola waħdi hekk. U dak is-sens ta' indipendenza u reżiljenza naħseb l-iktar ħaġa li rabbit fija u li ħanibqa' noża u nibqa' niftakar fija anke f'mumenti diffiċli, ġifieri dejjem nipprova nfakkar li nifsi li jisma' il-mama sagrifikat ħafna għalija. Ġifieri nipprova kemm jista' jkun nagħmel kuraġġ bil-fatt li kieku tixtieq li jien inkompli u nistudja u nagħmel moħħnijiem u li nieħu ħsieb ħija. Kemm inti tfajla kuraġġuża, onestament u veru brava. Miren, inti tantologist, tiltaqa' ma' ħafna nies li tifhem ħafna dan il-perjodu ta' meta wieħed jitlef il xi ħadd. Inti nsertajt ukoll li kont taf ftit il-Veronika wkoll. Dan il-proċess bħalissa għaddejja minnu Veronika, meta titlef l-om għadha tant tenera jaħasra l-età tagħha għadha għaddejja biex ovvjament issir stabbli f'ħajjitha. Kif tevalwa ma l-fatt li kemm għandha saħħa mentali qawwija minkejja dak kollu li qed iġġorr kuljum? Naħseb ma stajx tiftaħ din id-diskussjoni iktar b'saħħitha milli ftaħta b'Veronika għax inti meta tistudja l-affarijiet u taqra fuq dan il-proċess ngħaddu minnu fuq il-karti jidher mod, imma meta għandek persuna li għaddejja minn dan il-vjaġġ ċiebes u qed titkellem b'ċerta kuraġġ u ċerta openness, ma tistax tqabbilha ma ebda textbook ħanejdulu hekk. Ma setax tpoġġi aħjar kemm hi isa aware li hija għaddejja minn vjaġġ ta' roller coaster ta' ħafna emozzjonijiet u li qed tifhem tipprova lilha nfisha u taf li llum mhux daqshekk tajba li għadha aħjar li pitada ħad tkun inqas tajba. Jiena naħseb li inti tipprova tifhem lilek innifsek f'dan momenti u tkun ġentili miegħek innifsek ittik din is-saħħa mentali li inti tirreferi għaliha. U nemmen ukoll li tfajliet u nies individwi bħal Veronika li kellhom ħajja b'ħafna sfidi ħanejdula hekk, bla ma jafu ħadu ħafna skills minnhom, jiġifieri Veronika taf
li kif għaddiet minn sfida ta' tfulija tagħha, minn sfida ta' tfulija li telqu l-pajjiż tagħhom, li ġew hawnhekk bdew ħajja ġdida, kif qaltilna hi, kellha tikber indipendenti. Hi dik l-esperjenza bla ma taf ta' kuraġġ u fiduċja fiha nfisha li din l-isfida ħatgħaddi minnha wkoll. U nemmen li dik hija s-saħħa mentali tiegħek, Veronika, u nemmen li min qed jismana jagħmel ħafna kuraġġ b'din l-istorja għaliex in-nies probabbilment jgħidu Marelli kieku ngħaddi minnha din l-esperjenza ma nafx nagħmel, nitlef il-lommi daqshekk żgħira jew nitlef kif għadt inti lill-ulied. Imma hawnhekk għandna living proof li għandha hekk grinta biex timxi l-qoddim u biex tgħix ħajjitha kif tixtieq. Minkejja li kuljum konxja ovvjament wa tħoss il-ġerħa dal-ġieħ għax ovvja qed tgħid daqqa tqum tajba, daqqa tqum ħażin, mhijiex faċli. Mija faċli xejn, ma nammira il-kuraġġ tagħha jiena u nemmen li daqskemm tista' tallimna persuna hekk ħadd f'dal-momenti qed tifhem x'qed tħoss li kull jum hija ġurnata differenti. Li llum forsi m'iniex daqshekk tajba u forsi llum ma nistax nagħmel l-affarijiet li għamilt il-bieraħ meta kont aħjar. Qed taċċetta l-bidliet fil-ħajja tagħha u qed tipprova tagħmel dak kollu li tista' fil-kapaċità tagħha biex mhux biss timxi l-qoddim hi u huwa il-familja tagħha tmexxi l-ħuha fil-fatt dik veru nammira ħafna. Nammira ħafna. Hekk, gburija ħafna li jiena l-Veronika nafa mix-xogħol għaliex naħdmu flimkien fix-xogħol tagħna u ovvjament issa sirt naf iktar mill-viċin minħabba l-esperjenza li għaddejna bil-mami tagħha. U hawnhekk għandna xempju ta' kuraġġ kbir. Esaġerat, veru inkredibbli. Ħafna, u vera nixtieq li n-nies japprezzaw kemm hu diffiċli għalija li tpoġġi fuq dan il-bank hawnhekk magħna. Kemm ilha mama xahar u nofs? Ta' Marzu. Eżatt, xahar u nofs. Le, u mill-ewwel aċċettat. U mill-ewwel aċċettat. U nemmen li bl-esperjenza tagħha qed twassal messaġġ li il-grinta li ngħixu hija kbira u li Veronika ma nafx 5 snin 10 snin oħra ħankunu qed narawha tagħmel affarijiet kbar fil-ħajja. Nemmen jiena wkoll anke bħala avukat. Franceska, inti kont tifla, kont żgħira. Kemm kellek żmien meta tlift il-missierek? Mela, kelli 13-il sena. Mela, ħantellaw ritratt tal-papa, x'in jismu d-dedi? Joseph. Joseph, mintellaw biex nifhmu dak huwa l-papa tiegħek, kellek 13-il sena. U inti kont qiegħda tispjegali bħala tifla kif ma stajtx tifhem. U li waslek biex illum counselor biex tifhem nies u tixtieq taħdem ħafna f'dan is-suġġett li tader u tajn persuni li jkunu tilfu xi ħadd ta' żisa lew. Ħanibda bl-esperjenza tiegħek ta' 13-il sena min jafx ħassejtu. Tiflaw. Kien żmien fl-adolescenza, ġifieri inti apparti li kellna din it-telfa daqshekk sinifikanti f'ħajjitna kif kont qiegħda titkellem inti, apparti minn hekk, inti bħala adolescenti kollok il-bidliet. Ġifieri emozjonalment, kif taħseb, tibda tfittex aktar il-ħbieb forsi. Allura kien żmien diffiċli. Onestament, jisni ma kontx naf eżattament x'inhu jiġri. Forsi ħuti li kienu ikbar minni kienu aktar, kellhom aktar għarfien ta' xi tlifna. Jiena bdejt inħoss daqshekk in-nuqqas ta' missieri meta bdejt nikber u bdejt nifhem eżatt x'konna tlifna. Aħna l-papa tagħna kien marit, kellu tumur fil-pajp tal-ikel. Minti qatt fil-subconscious tiegħek qatt ma tkun preparata li jista' jkun ħanitilfuh. Ġifieri inti tibqa' tittama tajt u le mista tasal dik il-ġurnata llum daqskemm kbirna fil-mediċini, ġifieri inti dejjem tibqa' tittama. Ma mbagħad meta tlifnih il-papa jkollok taċċetta dik is-sitwazzjoni li konna għaddejjin minnha. Ma kont qed tgħidlek kemm tiftakar li affettwatek ħafna ovvjament. Ħafna. Jiena mbdilt ħafna mill-mewta tal-papa. L-ewwel nett anke bħala xogħol tiegħi għax jien primarjament għalliema, ġifieri kont ninduna kemm sfortunatament l-imwiet fil-ġenituri dejjem qed jiżdiedu. Kull sena tista' tgħid prattikament dejjem ikollna xi studenta li ġġarrab din it-telfa. U jiena
kont dejjem impoġġi li l-infusli fil-żarbun tagħhom meta tara daqshekk tfal, feta daqshekk żgħira li qegħdin iġarbu din it-telfa u tħalli impatt kbir fuqhom. Għalhekk wassalni li inkompli nirriċerka fuq dan is-suġġett u għażilt il-qasam tal-counseling fej it-teżi tiegħi ffukajta fuq adolescenti li tilfu l-eżis tagħhom. Ġifri kelli min forsi esperjenza din il-mewta b'suwiċidju, kien hemm min forsi li l-mewta kienu jafu li l-ġenituri tagħhom kienu ma jifilħux u kien hemm min f'daqqa waħda. U ħaġa tal-iskantament, f'xiex inti verb bdejt titkellem, f'dawn il-parteċipanti kollha li kelli dejjem toħroġ ir-reżiljenza. Ġifieri qabel il-programm jiena bdejna nitkellmu, bdejna ngħidu isek għandek il xi ħadd li qed jarak u qed jgħidlek isa fran, isa ver, ejja ħa tasal. Ġifieri di fil-parteċipanti kollha ħarġet ir-reżiljenza li hemm xi ħadd qed jigwidhom fil-ħajja tagħhom. U sfortunatament kif qatt tajjeb inti fil-bidu dinja ħaġa li kollha ħanqaddu minnha. Kulħadd jibża minnha, kważi hija xi ħaġa ta' tabu, kważi meta jiġi xi ħadd nieqes tibda tara tevitah biex ma tmurx tajt xi ħaġa jew biex ma tiftaħx il-ferita. Imma fil-verità l-ewwel nett iridu nifhmu li kull persuna hija differenti, forsi l-mod tal-bereavement tiegħi kien differenti minn tiegħek. Kulħadd huwa differenti f'din il-ġrajja. U ikkun hemm episodi, jiena ġrat li pereżempju wkoll meta tlifton l-omm u missieri, fil-mama kont nibki ħafna, fil-papa domt. X'ikun qed jiġri meta bniedem ikun għadu ma jistax jibki, ikun qed forsi jaħbi, ikun qed jostor. Din sfortunatament narawha ħafna li jkun hawn min jażel li l-emozzjonijiet tiegħu iżommhom miġburin għalihom. F'waħda mill-istudju li ħarġet kienet li eżempju waħda mill-parteċipanti ma kienitx tikbi id-dar għal fatt li l-om ma kienitx tkun trida, kienet tgħidilha business as usual. Ġifieri din kienet iżomm dan l-uġieħ u dan id-dwejja fiha biex quddiem omma ma tikbix. U mbagħad sfortunatament kellha żmien perjodu f'ħajjitha li qabdet l-alkoħol għaliex naraw li substance abuse fortunatament anka fi żmien tal-adolescenza u meta qed jitilfu daqshekk persuna importanti f'ħajjithom tista' anke taffettwa li ikunu in denial, jaqbdu vizzi ħżiena, forsi jitilfu l-interess fl-iskola dik ħarġet ukoll fir-riċerka. Ħansaqsik din mistoqsija x'inti għalliema u di xi ħaġa li jiena sensittiva ħafna għal da suġġett tal-edukazzjoni fit-tfal. Issa per eżempju, ħaniħu eżempju b'Veronika, għandha l-ħuat, għandu 6 snin. Immaġina da fil-klassi jgħidu jsemmux il-mami u għax id-dedi. Kemm intom bħala edukaturi tkunu sensittivi illi l-aħjar isek ma tajċ, għax hekk anke ktejt in-nanna u n-nannu, forsi jkun għadu kemm tilfu dak li jkun ħajħossu inqas minn ħadd ieħor. Sfortunatament, inti missejt punt tassew importanti għaliex waħda mir-riċerka li ħarġet kienet kemm m'hawnx għarfien biżżejjed fl-iskola. Jiġifieri meta imut xi ħadd orajt jiġu forsi xi counselors li jitkellmu mal-klassi sħiħa x'ikun qed jiġri, imma mbagħad qisu l-kapitlu jingħalaq. Business as usual u m'hawnx biżżejjed għarfien. Ġifiri l-parteċipanti kollha fil-riċerka li għamilt kollha luli isma' jiena meta mort l-iskola they caused more harm than good. Ma kinux iħossuhom komdi jitkellmu fuq dan is-suġġett. Jew forsi inti meta titlef qed tiġġarrab din it-telfa, anke l-mod kif taġixxi jista' jinbidel, forsi ssir iktar ribelluż fil-klassi. Imma anke xtajt l-allima, pereżempju qed naħseb immaġna komponiment ġurnata mal-mama. Iva, tittoqgħod attenta. U għalhekk jiena dejjem nemmena di kemm bħala allima u kemm anke fis-settur tal-counseling li inti meta għandek klassi tittara l-bagalja tagħhom x'qed iġibu magħhom mid-dar. Inti warrajt huwa importanti li tgħallimhom il-Malti, l-Ingliż, il-Matematika, imma l-iktar ħaġa ta' valur, l-iktar ħaġa sinifikanti li inti tpoġġi magħhom u tara dan it-tifel minn xi xinu għaddej jew din it-tifla x'qiegħda ġġarrab. Għalmenu ma jingħadx ċertu kliem li jista' jweġġa'. Anke meta tiġi l-Mother's Day pereżempju jew il-Father's Day. Imma hawnhekk naħseb missejna punt importanti ħafna u għalhekk jiena napprezza li
nisbħalek tieħdu l-ħin u tipproduċu programmi fuq dan is-suġġett li nemmen li għadu tabu fis-soċjetà tagħna. X'għandek tajt? Meta bniedem jitlef il xi ħadd, xi kultant għax ma tkunx tafx kif se ġġib ruħek u x'ħatajt, tispiċċa tweġġa' iktar. Pereżempju, x'għandek tajt meta bniedem jitlef il xi ħadd? Jekk tgħid nifmek u ma tkunx tlift il xi ħadd, allura kif ħajjifhmu Veronika? Inti forsi issa daw il-ftit ġimgħat li għadek kif esperjenzajt u xtaqtek tikkummenta wkoll Miren. Kien hemm kummenti li rajthom mhux flokhom u forsi ddejjaqtu weġġawk iktar mingħajr ma jridu, kultant bniedem iweġġak mingħajr ma jrid. Iktar naħseb in-nies ġeneralment jgħidulek jekk ikollok bżonn xi ħaġa jgħidilna jew pereżempju għandek raġun tweġġa'. U dik il-ħaġa li jgħidulek pereżempju jekk ikollok bżonn xi għajnuna jgħidilna u mbagħad tibgħatilhom messaġġ pereżempju nieħdu kafè jew ejja morru nistudjaw flimkien. Ma jwiġbukx pereżempju jew ikunu busy, nifhem li kulħadd għandu x-xogħol tiegħu l-università u hekk, imma mbagħad dak il-mument l-unika mument li kolli qed noħroġ ma' xi ħadd u ngħid kelma ma jkunux available. Sorry, qed nisħaq skużani għax dik ġrat ħafna lili wkoll u vera għandek raġun. Ġifieri dik mela aħjar bniedem ma jgħidlek xejn, kważi. Tipprova tifhem il dak li jkun ukoll għax sfortunatament kollha il-ħajja tkompli. Anke pereżempju ninnu tagħha l-università, x-xogħol, iktar kemm jgħaddi żmien, iktar ikellmuk normali, tuk ix-xogħol normali. Jinsew. Huma ma jkunux għaddew minnha ma tkunx ommhom. Ma jkunux ġarbuha. U inti meta tkun f'dak ir-roller coaster fil-jor rajtu tkompli magħhom u fil-lilgħada tkun bidwieqos ikunu jafu. Allura dak li jkun ma tekx tort, speċi kif għandu jirreaġixxi għax hu mhux ħajjadim l-istess roller coaster bħalek. Jew kella il-kelma u lebża dik tħarsek mis-sema. Dik ukoll tara żejda. X'inhu ma sibiet tiegħek fuq għadi? Kif wieħed għandu jġib ruħu x'jgħid? X'jgħid jew x'ma jgħidx? Għax aħjar xi kultant ma tgħid xejn milli tgħid kelma żejda. Hekk kont ħanajt. Jiena mix-xogħol tiegħi ovvjament inkun ħin kollu man-nies li għaddejjin minn dal-mumenti nosserva ħafna n-nies x'qed jgħidu, n-nies kif qed iħossuhom il-kummenti qed jgħidulhom. Jiena inħoss li l-iktar ħaġa helpful hija li ma ngħidu xejn u l-body language tagħna jidher li aħna verament qed nippruvaw nisimgħu din il-persuna muġuha. Li qed nippruvaw intuhom il-ħin tagħna, nnum kif qed tajt, kulħadd għaddej bil-ħajja tiegħu, kulħadd busy. Just tipprova tisma' jew mhux jgħaddi l-funeral eżempju. Mbagħad qisu kollox back to normal, kollox qisu qatt ma ġara xejn. Iktar għandhom bżonna n-nies. Forsi tgħaddi ġimgħa jgħaddu 15 tgħid ħa nagħmel telefonata ħa lil Veronika. Ħsibt fik, trid nitkellmu ftit. Jew tibda titkellem u aħna dejjem qisu lesti biex nippruvaw ngħidu l-affarijiet tagħna. Li nkunu hemm. Preżenti. Naf li kulħadd għandu ħajja mimlija u naf li kulħadd għandu ħafna affarijiet, ma m'għandhom bżonn xejn speċjali. Xejn, just li inti verament tkun hemmhekk qed tipprova tisma' u tipprova tidħol fiż-żarbuna tagħhom. U Veronika, minkejja l-età tenera tagħha, Veronika fakkarni kemm 23 sena biss. Mela, Veronika tispiċċa tieħu post il-mama tagħha ma huwa. Jiġifieri terġgħu tajt inti għaddejja minn dan it-toqol kollu u tittara kif se twennes il dat tifel, il daħuk. Eżatt ekku, fil-fatt għandna 17 sena differenza, hija għandha 6 snin, jien għandi 23 sena. Nsibu ħafna support mill-familja ta' mis-sirħija u hekk. Però xorta nħossni obbligata lejn nifsi u lejn il-mommi speċjalment li nkun hemm għal-ħija u li mhux nipprova nieħu post imma l-inqas jien hekk ngħidlu, inti għalija biċċa mill-mama u jien għalik biċċa mill-mama. Nippruvaw nkunu hemm għal xulxin. U kemm iwensek il-fatt minn dal-uġieħ kollu, kemm titwennes għax naf kemm tħobbu, anke minn sempliċi ritratt, ngħid kemm tħobbu lil-ħuha, li titwennes li għandek ħuk li bħalek tilef il-lommu. Ekku, jien meta nara lilu, speċjalment meta jkun rieqed, meta jkun kull tax is-soltu b'xi sugar rush jew hekk ikun qed jiġri u taqbiżlek u tibda tajjat miegħu xorta, imma mbagħad meta jkun rieqed tibda tinduna kemm anke pereżempju sal-bieraħ stess. Raqat bistu għetlu I love you very, very much u għek bdejt nara l-mami fih. ħafna anka fil-facial expressions li jagħmel. Fil-fatt jiġbaħa ħafna wkoll.
Imma hawnhekk qed niddiskutu xi ħaġa li hija komuni ħafna li tiġri meta aħna nitilfu lil xi ħadd li tant inħobbu, qisu jinbidel l-rwol tagħna fil-ħajja. Isek issib ruħek, tissib lilek innifsek minn ġdid. Eżatt. Inti jekk għandek kopja u mit ir-raġel, eżempju, l-mara saret armla minn issa jekk qabel ir-raġel kien jħossib ma nafx ħallas il-kontijiet tal-dawl Jinbidlu l-ruoli. Eżatt, kien jħossib forsi l-finanzi tal-familja, din mara mhux biss tinfet ir-raġel tagħha, tinfet is-support system tagħha tad-dar u ħadet l-rwol tal-finanzi, eżempju. Għalma ġala Veronika, però rrid ngħid ukoll li int għandek is-sieħeb tiegħek u xek. Illi wkoll jissapportja ħafna ta' ġejt il-funeral ekkatta ta' sabet familji oħra l-grazza tal-Alla. Eżattekku, ilna 4 snin flimkien u qegħdin nagħmlu l-kors flimkien l-Università naħdmu Filip Zabbuġi, for a change Filip. Ħanalqu l-programm għax itir kuxjenza miren għandha esperjenza, itir il-ħin. Messaġġ minn għandek ta' kuraġġ għal min bħalek għadu forsi issa dolodu l-lum, il-bira, għadu kif ġara b'telfa ta' xi ħadd għażiż bħal tiegħek. Sepp l-iktar ħaġa importanti li dejjem tieħu ġurnata b'ġurnata. Diffiċli immens, tista' tqum u tkun okej, u bad matul il-ġurnata tinbidel il-bordata tiegħek, tista' ma tinbidilx, u tkun okej, l-għada tista' tqum bidwejja kbar. M'għandniex għalfejn nibżgħu mill-fatt li forsi r-rutina tagħna titħarbat ftit, pereżempju jiena għal mod ta' kelma filli kon nikol sew, filli m'għadniex nikol sew, imma issa qed nerġa' nipprova nagħmel naqra eżerċizzju, qed nerġa' nipprova immur lura r-rutina li kelli qabel fejn kont nieħu ħsieb li nnifsi għax dik oħra. B'xi kultant ninsew lilna nfusna f'dal-proċess. Li bil-mod il-mod nerġgħu niksbu l-identità tagħna u nsiru nafu lilna nfusna mill-ġdid. Proset, Veronika, Masha, għara xtifla għandek. L-lum ħat pjaċir li onorajnik, Masha. Grazzi Miren, grazzi Veronika minn qalbi, grazzi Francesca, grazzi d-direttur Lizio Farrugia u l-kru ta' kamera mill-li għandi għawġew kif ukoll l-tekniċi fil-kamra tal-kontroll. Segwu Kuxjenza fuq Facebook u anki Instagram u jien nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla.